Differenza bejn li bniedem ma jikol xej jew inkella jagħmel perjodu li fih ma jikolx. Mela hemm differenza bejn fasting u starving. Mela l-ewwel qabel kollox, il-bniedem kapaċi jgħix mingħajr ikel, imma bilanċ immutu. Mela dika number one. Nirringrazzjak laqiet fiż-żifna. Cheers, irid nagħmel pass di parcel. Naqra intu kol. Dik hija. Iħabba Ma l-kom. jmurx ikolli xi ħaġa fid-dar. Unqabdek xi ħaġa fid-dar. Mela, mingħajr il-ma ħamutu. Number one. Issa, ġifieri, il-ġisem kapaċi jgħix mingħajr ikel, qed ngħidu lin-nies li jqogħdu mingħajr ikel, qed ngħidu totalment differenti. Jekk pereżempju nippratikaw dik li semmejna l-fasting, li inti tiddedika ħin li fih ħadd ikol. Mela qabel ċertu ħin, pereżempju qabel nofsinhar kċina magħluqa. Wara 8 ta' filgħaxija, fl-aktar ħin debboli għal ħafna nies wara ġurnata xogħol, id-dar jew inkella jagħmlu l-faċendi jew ix-xogħol whatever, għajjenin u stressjati, tajjeb, hemm l-aktar tendenza dak li jkun ma jagħtix każ x'inhu jiekol jew kemm qed jiekol. U allura jekk aħna ngħidu wara 8 ta' filgħaxija kċina magħluqa, awtomatikament ara kemm frankajt kaloriji. Issa, fl-istess dawk il-kaloriji jridu naraw Karl li mhux ġejjin minn għal-mod tal-kelma jinnaf xi cocktail, ġifieri mhux li niklu biss li joġ, taħseb.